Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi, kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser nagħtu ħarsa lejn 4 delitti mwettqa f'Malta fl-1955, fl-1984, fl-1986 u fl-1998 rispettivament. Fid-delitt tal-1955 il-vittma kien missier ta' żewġ titfal mill-Gudja. It-tliet delitti l-oħra twettqu mill-istess persuna. Il-qorti sejħitlu l-ewwel serial killer Malti. Il-kol ġrajiet li kienu fuq fom kulħadd. 1955, is-sena li fija infetaħ il-park ta' divertiment Disneyland f'Kalifornja fl-Istati Uniti. How do you do, everyone? This is Hank Weaver. For the past year, this signature has announced the opening of Disneyland, the show. Now it announces the opening of Disneyland, the place. The people and eyes around the world are focused on these 160 acres here in Anaheim, California. Is-sena li fija Bill Haley u l-grupp tiegħu The Comets ħarġu d-diska Rock Around the Clock. Bill Haley and his Comets. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around. Fl-1955, Elvis Presley għamel l-ewwel dira tiegħu fuq it-televiżjoni. Come back, baby. I wanna play house with you. Well, you may go to college, you may go to school. Kienet is-sena li fiha ħareġ il-film ta' Walt Disney, Lady and the Tramp. Ladies and gentlemen, we would like to show you and tell you something about Walt Disney's Lady and the Tramp. It's his happiest motion picture, a story about dogs. 1955, is-sena li fiha ċ-champion tal-boxing tal-heavyweight Rocky Marciano iġġielet l-aħħar ġlieda tiegħu. The time, 1 minute, 19 seconds of the 9th round. Winner by a knockout and still heavyweight champion of the world, Rocky Marciano. Fl-1955, Rosa Parks, mara ta' Carnagion Skur, kienet arrestata f'Alabama l-Istati Uniti wara li rrifjutat li ċedi posta fuq tal-linja lil passiġġier abjad. Rosa Parks is a local civil rights activist who boards a city bus and is arrested when she refuses to obey the rules of segregation. You gotta remember how humiliating that was. Fl-1955 twildu l-imprenditur Steve Jobs, l-atturi Kevin Costner u Rowan Atkinson, il-futboler Michel Platini u l-biljonarju Bill Gates. Kienet is-sena li fiha mietu l-atturi James Dean u l-ġenju Albert Einstein. F'Malta, l-1955 tibqa' mfakra fost l-oħrajn għad-delitt ta' Tonino Aquilina. Il-ħamis 24 ta' frar 1955. Il-11 ta' filgħodu. Tonino Aquilina ta' 35 sena mill-Gudja, missier ta' żewġ titfal, jitlaq mill-uffiċini tal-Malta Millers Association fi triq in-nofsinhar fil-Belt Valletta fejn kien impjegat biex bħalma kien jagħmel kuljum imur jiddepożita l-flus fin-National Bank of Malta li kien jinsab fi triq ir-Repubblika. Aquilina kellu jiddepożita ftit aktar minn 15,000 lira sterlina, l-ekwivalenti ta' 600,000 euro tal-lum. Il-kaxxir tal-Malta Millers Association kien qal lill-Aquilina li meta l-kaxxir tan-National Bank of Malta kien ser jott il-flus, seta' jsib differenza ta' 2 liri mill-ammont indikat.
Ftit aktar tard il-kaxxir tal-Malta Millers Association ħalla l-post tax-xogħol għadda minn quddiem in-National Bank of Malta u waqaf biex jistaqsi lill-kaxxir tal-istess bank jekk kienx sab id-differenza ta' żewġ liri. Madankollu, il-kaxxir tan-National Bank infurmah li Aquilina kien għadu ma wasalx bil-flus. Normalment Aquilina fin-nofs ta' nhar ta' filgħodu kien jaħdem mal-Malta Millers Association. Kien jispiċċa biex imur jisma' qudiesa u wara kien imur jiekol għand missieru li kien joqgħod il-Belt Valletta. U wara nofsinhar kien imur jaħdem ma' induratur il-Belt ukoll. Kif ilesti minn dan ix-xogħol kien jirritorna lejn daru fil-Gudja. Meta l-ħamis 24 ta' frar Aquilina baqa' ma ritornax id-dar, il-mara tiegħu Katerina marret tagħmel rapport l-asta tal-Gudja iżda intalbet tistenna l-aħħar karozza tal-linja li kienet titlaq mill-Belt għall-Gudja. Meta iżda aktar tard reġgħet marret tinforma lill-Pulizija li żewġha baqa' ma tfaċċax, sar kuntatt mal-Pulizija tal-Belt Valletta. Dawn marru jistaqsu kemm lill-missier Aquilina u kif ukoll l-induratur biex jaraw dakinhar kien xmar għandhom bħas-soltu, iżda dawn wieġbu fin-negattiv. L-ewwel ħsieb tal-Pulizija kien li Aquilina se taħarab minn Malta bil-flus. It-tnejn 28 ta' frar 1955. Il-Malta Millers Association toffri premju ta' 100 lira l-ekwivalenti ta' 4,000 euro tal-lum għal min kien lest joffri tarif li kellu jwassal biex jinstab Aquilina u l-flus. L-erba' 9 ta' Marzu 1955, membri ta' Civil Defense li kienu qed jagħmlu taħriġ fl-inħawi ta' Torri tal-Allis fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq jilmentaw minn irwejjaħ li kienu ġejjin mill-bir tat-Torri. Issejħu l-Pulizija li meta għamlu tfittxija fil-bir sabu katavru ta' raġel li kien mott biċċa njama, xi gazzetti u xkura. Fuq il-katavru kien hemm arloġġ, ftit flus, kuruni ta' rużarju, ċwievet u domni fost l-oħrajn. Instab ukoll iċ-ċurket ta' żwieġ bl-inizjali AA. Fi ftit ħin il-katavru kien identifikat bħala dak ta' Tonino Aquilina. Mill-awtopsja li saret fuq il-katavru riżulta li Aquilina inqatel btir ta' arma tan-nar fuq in-naħa ta' wara ta' rasu u li kien intefa' fil-bir fi żmien 12 siegħa mill-qtil tiegħu. Dak li sa dakinhar kien każ ta' għajbien ta' persuna issa kien sar każ ta' omiċidju. Il-Pulizija bdiet bl-investigazzjoni tagħha. Minn dan l-istħarriġ riżulta li dakinhar li Aquilina xi ħadd kien raħ għal xi 11 ta' filgħodu fi triq Melita waqt li xi ħadd ieħor kien raħ dejn il-Palazz tal-President madwar nofsija wara. Minn dan l-istess ħarriġ riżulta li wieħed mill-kaxxira tan-National Bank of Malta, George Terreni, dakinhar li Aquilina ma kien xogħol. Il-Pulizija sar jafu wkoll li Terreni kellu pistola tal-istess kalibru tal-pistola li biha nqatel Aquilina. Meta ntalab mill-Pulizija biex jagħtihom din il-pistola, Terreni qal li kien tilifha. Il-Pulizija kienu ġabru aktar minn 500 pistola li kienu reġistrati magħha biex ikun stabbilit jekk xi waħda minnhom kienitx intużat fid-delitt ta' Aquilina, iżda riżulta li l-ebda waħda minn dawn il-pistoli ma kienet l-arma tad-delitt. Interrogat mill-Pulizija Terreni l-ewwel qal li fl-24 ta' frar meta Aquilina huwa ma kienx ħareġ mid-dar. Madankollu, numru ta' persuni kienu stqarrew mal-Pulizija li huma raw lil Terreni l-Belt Valletta f'din id-data u li saħansitra raw ħikellem lill-Aquilina. Aktar tard Terreni qal lill-Pulizija li fl-24 ta' frar kien wassal lill-ġenituri tiegħu ta' Sliema u wara iltaqa' ma' tfajla San Ġiljan u flimkien marru Baħar iċ-Ċaq iżda waqfitlu l-karozza. L-investigazzjonijiet bdew jieħdu fit-tul u f'xi mumenti deru li ma kienu se jwaslu mkien. Fl-istess jiem li Aquilina safa maqtul, f'Malta kienet saret elezzjoni ġenerali li intrebħet mill-Partit Laburista u Dom Mintoff sar Prim Ministru. Il-Prim Ministru l-ġdid kien determinat li dan id-delitt jiġi solvut. Konsegwenza ta' dan talab li Scotland Yard biex jibatu investigaturi tagħhom f'Malta. Iż-żewġ investigaturi ta' Scotland Yard mibgħuta Malta kienu Albert Griffin u Harry Pugh.
Fl-istess waqt il-gvern il-ġdid kien offra premju ta' 3,000 lira l-ekwivalenti ta' 116,000 euro tal-lum għal min kien lest li jagħti informazzjoni biex jissolva l-każ, flus li fl-aħħar mill-aħħar baqa' ħadd maħa. Min aktar stħarriġ li sar instab li fil-karozza li Terreni kien kera lejliet id-delitt, il-pulizija sabu fiber simili għal dawk tal-ixkura li nstabet fuq il-katavru ta' Aquilina. Fl-istess ħin fuq il-ħwejjeġ li kien libes Terreni instabu traċċi ta' demm uman. Ir-riżulta wkoll li l-biċċa njama li kienet instabet dejn il-katavru kienet tagħmel parti minn kaxxi tal-injam li fihom kienu jinġibu l-mediċini lejn Malta. Ġar ta' Terreni kien qal lill-pulizija li kien ta' għatu ta' waħda minn dawn il-kaxxi lill-istess Terreni. B'dawn il-provi f'idejha, il-pulizija taħt it-tmexxija tal-Kummissarju Vivian De Grey ħadet id-deċiżjoni li tressaq lil Terreni quddiem il-qorti. It-23 ta' Lulju 1956, George Terreni jibda d-dejġuri akkużat bil-qtil ta' Tonino Aquilina. Il-ġuri da maddej sal-4-8 ta' Wissu, 15 il-ġurnata b'kollox. Kien l-itwal ġuri sa dak iż-żmien. Id-deliberazzjoni tal-ġurati ħadet madwar satejn. Terreni instab ħati u ndbat omru l-ħabs. Madanakollu nħeles fl-1964 bl-amnestija li ngħatat fl-okkażjoni tal-indipendenza. Ma rjiex l-Ingilterra, fejn miet. Il-ħadd 16 ta' Wissu 1998. Triq ix-Xejba, iż-Żejtun. Għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar instemet taħbita fuq il-bib tad-dar tal-aħwa Francesco Saverio Cassar ta' 75 sena u Giuseppa Cassar ta' 71 sena. Marret tiftaħ il-bib Giuseppa li sabet ma' wiċċa lil-ġar tagħha Silvio Manġon ta' 33 sena. Minnu fih Manġon attakka lill-anzjana b'sikkina u laqata fl-istonku tagħha u f'idejha. Giuseppa reżistiet u għajtet lil huwa l-għajnuna. Hekk kif Saverio ma jarax kien ġara, safawha wkoll attakkat bis-sikkina u qala daqqit f'sidru. Meta Manġon ra li żewġ taħwaw lil ħwejġu miksija bid-demm, beża' u ħarab minn fuq il-post. U rema l-flok tiegħu u s-sikkina f'bir fi triq il-President Anton Buttigieg fiż-Żejtun stess. L-aħwa Cassar ittieħdu minnu fih lejn l-isptar San Luqa fejn instab li kienu qed isofru ġrieħi serji ħafna ikkaġunati mid-daqqiet tas-sikkina. Għal Francesco l-ġrieħi kienu fatali għaliex tilef ħajtu. It-3-18 ta' Wissu 1998. Silvio Manġon jitressa il-qorti akkużat bil-qtil ta' Francesco u bl-attentat taqtil ta' Giuseppa. 4 snin wara f'Novembru tal-2002, Manġon instab li mentalment kien f'sensih biżżejjed biex jgħaddi ġuri. Meta f'Jannar 2004 kien ser jibda l-ġuri dwar id-delitt fiż-Żejtun 6 snin qabel, Manġon ammetta l-ħtija tiegħu u ndbat 21 sena ħabs. 2005, il-ħabs ta' Kordin. Il-pulizija titkellem ma' Manġon wara li rċevit informazzjoni konfidenzjali li l-istess Manġon kien qed jgħid lil priġunieri oħra li huwa kien responsabbli għal qtil ta' mara f'Ħalsafi fl-1984. Il-mara kienet Rosina Zammit ta' 54 sena li kienet tgħix waħedha fi triq Lantun f'Ħalsafi. Zammit kienet instabet mejta b'37 daqqa ta' sikkina fil-kamra tas-sodda tagħha l-ħamis 9 ta' Frar 1984 mill-mara tan-neputi tagħha wara li ma kienitx marret tagħmel xi faġendi għand waħda mara oħra li kienet tagħmel is-soltu. Żewġ gwardarobi nstabu miftuħin u kien hemm xi basktijiet mixħutin fl-art. Manġon ammetta mal-pulizija li kien huwa li qatel lil Zammit u li seraq mid-dar tagħha ftit anqas minn 500 euro. Kien anke firma żewġ dikjarazzjonijiet f'dan is-sens. Il-pulizija qalet li Manġon jikkonferma li huwa kien il-qattil meta pprovdilhom dettalji li huwa biss seta' kien jaf bħal fost l-oħrajn li dakinhar tad-delitt ma kienx hemm provvista ta' dawl elettriku.
Manġon kien stqarru kol mal-pulizija li kien dam ġimagħtejn isegwi l-passi tal-mara u kien jaf li kienet tmur kuljum għal-qudiesa ta' 6:30 ta' filgħaxija. Meta 23 ta' Ġunju 2010 Manġon beda dejġuri dwar il-qtil f'Ħalsafi u qal li kien ammetta l-ħtija tiegħu għaliex il-pulizija weduh li ser jagħtuh 10 pakketti sigaretti u li ma kienx vera li waqgħat kien fid-dar tal-vittma. L-avukat difensur ta' Manġon qal li l-fingerprints tal-klient tiegħu ma nstabu qatt fuq ix-xena tad-delitt. Manġon kien anke qajjem il-punt li huwa kien isofri minn problemi serji ta' saħħa mentali, iżda 3 psikologi kienu xedu li waqt li kien minnu li Manġon kellu problemi akuti ta' psikożi paranojka, dan il-fatt ma kienx jaffettwa l-veriċità tal-istqarrijiet li kien għamel mal-pulizija. L-erba' 23 ta' Ġunju 2010 il-ġurati ħadu 4 sigħat biex sabu lil Manġon b'8 voti kontra 1 ħati tal-qtil ta' Rosina Zammit. Il-qorti waqt li ddeskriviet lil Manġon bħala serial killer ikkundannatu omru l-ħabs. Sa dan it-tant fl-istess żmien li l-pulizija waslitilha informazzjoni ġdida dwar id-delitt f'Ħalsafi fl-1984 waslilha wkoll tarif ġdid dwar delitt ieħor li baqa' ma kienx solvut li kien seħħ f'Bormla sentejn wara. Mill-informazzjoni li waslet għand il-pulizija riżulta li involut f'dan id-delitt kien hemm il-ġdid Silvio Manġon u miegħu 2 tirġiel oħra li iżda sa dak iż-żmien kienu mietu. Il-mara maqtula fid-delitt ta' Bormla kienet Stella Magrin ta' 68 sena. Id-delitt li kien sar il-ħamis 30 ta' Ottubru 1986 seħħ fid-dar ta' Magrin fit-triq Erin Serracino Nglott. Kien l-ex-president Ugo Mifsud Bonnici li jgħix fl-inħawi fejn sar id-delitt li informa lill-pulizija li kien qed jinstema' xi krip ġej mid-dar ta' Magrin. Meta l-pulizija daħlu fid-dar tal-anzjana sabuha mejta fadira demm. Magrin kienet inqatlet bi 13-il daqqa ta' sikkina. Meta l-pulizija kellmu lil Manġon baqgħu sorpriżi kemm kien jaf dettalji relatati ma' dan id-delitt u li kienu kollha jaqblu mad-dettalji li kien hemm fil-files tal-investigazzjonijiet. Manġon spjega kif kien mar ma' 2 tirġiel oħra u ħabtu fuq il-bib tad-dar tal-anzjana. Din fetħet mingħajr ma staqsiet min kien hemm u f'dak il-mument sfat imbuttata l ġewwa. Hija ntalbet tgħid fejn kienu l-flus. B'kollox insterqu 14,000 euro. Manġon kien qal lill-pulizija li kien taddaqqiet ta' sikkina lil Magrin waqt li kienu wiċċ imbuċċ magħha, dettall li kien ikkonfermat mill-awtopsja. Lulju 2012, Manġon jinstab li kien f'siktu biex jgħaddi ġuri li maġuri sar f'Settembru ta' dik l-istess sena. Wara 4 sigħat ta' deliberazzjoni huwa nstab ħati b'mod unanimu tal-qtil tal-anzjana Stella Magrin u ndbat omru l-ħabs. Manġon sar l-ewwel persuna f'Malta li ndbat omru l-ħabs għal darbtejn. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.